Wara numru ta' maratoni xbir ta' fondi fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena, issa l-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech beda kampanja oħra ta' xbir ta' fondi. Din id-darba issa l-Partit Nazzjonalista qed jitlob lin-nies sabiex ituh il-flus kull xahar mal-paga tagħhom u qed jitlob għal donazzjonijiet ta' 100 euro, 250 euro u anki aktar. Fil-gazzetta tal-Partit Nazzjonalista stajna ninnutaw formula sabiex wieħed jagħti d-dettalji tiegħu u n-numru tal-bank tal-partit. Dan minħabba s-sitwazzjoni mwera li jinsabu fihom il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista b'miljuni ta' dejn anke issa taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech. Waqt l-eluq tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo ftaħar bl-iskema sigrita ta' ċedoli li bdiet taħt Simon Busuttil, kompliet taħt Adrian Delija u għadha għaddejja taħt Bernard Grech. Arrigo qal kif dawn iċ-ċedoli li għaddu baxx mill-liġi tal-finanzjament tal-partiti żdiedu bil-mijiet. Intant il-gazzetta illum tal-Ħadd irrappurtat kif il-paga tal-istrateġist il-ġdid fil-Partit Nazzjonalista l-eks kap eżekuttiv tas-sit Lavin Malta, Chris Perigin, hija waħda sigrita. L-istess gazzetta irrappurtat kif il-Partit Nazzjonalista ma ċaħadx li Perigin se jirċievi mal-65,000 euro. L-istess Perigin fil-jum tal-Ħadd mar fuq il-midja soċjali u qal lin-nies sabiex jifqu jilmentaw dwar il-partit u jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom lejn il-Partit Nazzjonalista.